Din is-sena l-Awtorità tad-Djar se tlesti xogħlijiet ta' titjib u tisbieħ fuq 62 blokka ta' akkomodazzjoni soċjali b'investiment ta' 3.6 miljun euro. Se jsir ukoll titjib u tisbieħ fuq 15 il-blokka fiż-żona ta' Ċawla fir-Rabat Għawdex b'investiment ta' kważi 800,000 euro. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali u l-Akkomodazzjoni NDLU li għadu kemm ingħata ir-responsabilità tad-Dekasteru u kienet jagħmel żjara fuq lan tax-xogħol f'żona ta' akkomodazzjoni soċjali fil-Marsa fejn hemmhekk għaddejjin xogħlijiet ta' titjib u tisbieħ. Dan il-proġett fiż-żona ta' Marja Reġina qed isir b'investiment totali ta' 680,000 euro u jinvolvi titjib fuq 11 il-blokka residenzjali kollox se benefikaw 57 familja. Ix-xogħlijiet jinkludu manutenzjoni tal-faċċata tal-binjiet fil-komun tagħhom u fuq il-bejt fejn saret sistema ta' waterproofing biex tkun evitata ħsara. Bħala gvern irdu nibqgħu impenjati bisħieħ biex nagħtu l-għajnuna lil dawk l-aktar li għandhom bżonn fis-soċjetà tagħna meta qed nitkellmu fuq housing soċjali. Però mhux biss, irdu naraw ukoll illi ngħinu nkunu ta' sapport għal dawk iż-żgħażagħ li għandhom bżonn naqra għajnuna biex jixtru l-ewwel reżenza tagħhom biex f'dan il-pajjiż inkunu hemm bħala politiċi biex ngħinu lil kulħadd jilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu.